Kontingent ta' 142 Malti fil-biċċa l-kbira tagħhom tfal mill-klabb tal-futbol tas-Sirens tħallew bħal erba' fost il-ġimgħa maqbudin fid-Danimarka wara li operatur privat naqas milli jipprovdilhom il-passaġġ tar-ritorn. Il-kontingent Malti se jasal lura f'Malta 3 filgħodu wara intervent tal-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li talab lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta biex tipprovdilhom l-għajnuna u tara li jaslu lura qawwijin u sħaħ b'titjira ta' emerġenza. It-tfal marru d-Danimarka sabiex jieħdu sehem f'turnament tal-futbol. Sorsi qrib News qalu li l-kontingent Malti wasal id-Danimarka l-ġimgħa li għaddiet b'titjira charter mill-operatur VML mill-kumpanija privata Flight Support Services ta' Ġofri Mallija, impjegat tal-Air Malta li jinsab sospiż minn xogħlu. L-istess sorsi qalu li t-titjira telqet minn Malta fis-7 sigħat tard bil-konsegwenza li t-tfal spiċċaw tilfu ċ-ċeremonja tal-ftuħ tat-turnament. One News tkellem ma' Trevor Fenech, missier wieħed minn żewġ titfal li nqabdu fid-Danimarka li rrakkonta li l-ħadd filgħodu l-kumpanija infurmathom li l-VML kienet ħassret it-titjira mill-ajruport ta' Aalborg fid-Danimarka għal Malta. Il-bieraħ kien hemm naqra ma' tista' Fenech ovvjament u għax dan informa lill-organizzaturi illi il-flight mhux ħadd tkun possibbli li ssir illum għal ħatta ta' filgħodu. Huwa spjega kif l-ewwel il-kumpanija ngħatat iċ-ċans li tirranġa l-iżball iżda meta der ċar li t-tfal kienu se jitħallew l-art intalbet l-għajnuna tal-Air Malta u appella sabiex meta jsiru attivitajiet bħal dawn l-organizzaturi jażlu linji tal-ajru ikbar u iżjed stabiliti bħal Air Malta. Hemmhekk hemm tfal mingħajr parents, jiġifieri hemmhekk fejn huwa importanti illi meta jsiru daw it-tip ta' vjaġġi jaraw ma' min kun qed jivvjaġġaw sew, ġifieri dan huwa operatur żgħir milli jidher. Allura l-probabilità ma kellux l-empower li jirranġa l-problema u għalhekk importanti li ċertu airlines ikollhom priorità fosthom l-Air Malta xejn. F'istqarrija l-Ministru Konrad Mizzi qal li l-abilità li tfal jiġu rritornati f'pajjiżna permezz ta' titjira tal-Air Malta hija prova ċara li l-linja tal-ajru nazzjonali għadha vantaġġ strateġiku ta' dan il-pajjiż. F'istqarrija l-Air Malta qalet li qed tagħmel l-almu tagħha biex iġġib lura l-kontingent Malti minkejja l-isfida li għandha biex tlaħħaq mal-iskieda impenjattiva tagħha tas-sajf. Żiedet tgħid li l-kumpanija sospendiet lill-impjegat hekk kif inġib għall-attenzjoni tagħha li potenzjalment seta' kien involut f'każ ta' negozju privat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.